fuq ir-radju mod partikolari sabiex kulħadd ikun informat fejn qed isiru l-attivitajiet minn ġurnata għall-oħra. Nibdew fl-ewwel attività dejjem fil-5:30 u mbagħad l-attività taħt it-tinda fis-6:30 ta' filgħaxija. Sinjuri nilqgħu taħt it-tinda fiż-żurrieq lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela flimkien mas-sinjura tiegħu Dr. Lidja Abela. Merħba sabiħa kif inhu mistenni hawnhekk iż-żurrieq ħafna u ħafna ħidma minn personalitajiet minn politiċi kbar li jibqgħu miktuba fl-istorja ta' pajjiżna u llum bi pjaċir ukoll jinsabu hawnhekk magħna taħt it-tinda sabiex intom ukoll tkunu tistgħu tiltaqgħu magħhom. Grazzi mill-ġdid il-ħadd filgħodu illum 19 ta' Mejju. Nilqgħukom magħna mill-ġdid u grazzi talli tinsabu hawnhekk għal din l-attività it-tielet Masreli. Din il-kampanja elettorali is-saħħa lil Maltin.
Pjazza mimlija nies, tinda mimlija nies, televizjoni, radio, social media dal-waqt ukoll. Zurri, grazzi minn qalbi. Din hija kampanja elettorali viċin in-nies. U l-isbaħ momenti tal-kampanja elettorali ikunu meta il-Prim Ministru u s-Sinjura tiegħu jiltaqgħu man-nies mill-viċin, jitkellmu man-nies u jisimgħu x'għandu jgħidu il-poplu wkoll. Dan huwa l-kontenut politiku li aħna rridu waslu lis-soċjetà tagħna, lill-poplu Malti Wawċi, sabiex nistgħu ngħixu aħjar, sabiex nagħtu s-saħħa lil Maltin. Sabiex fit-8 ta' Ġunju li ġej il-poplu Malti u Wawċi jażel il-pożittività. Jażel kandidati li għandhom x'joffru lil pajjiżna. Jażel fuq kollox kandidati li jħobbu lil Malta u Għawdex tagħna, lil Malta u Għawdex għażiża tagħna. Wara kollox ukoll jażlu tmexxija unika tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Sinjuri, ninsabu xandira diretta fuq l-istazzjonijiet wan. Natu merba fi Żurrieq lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela flimkien ma' sinjura tiegħu Dr. Lidia Abela. Grazzi Żurrieq. Grazzi poplu Malti Wawċi. Momentum mill-aqwa.
Meta ninsabu ftit jiem biss il-bot. Qabel ma ovvjament il-poplu Malti Wawċi fit-8 ta' Ġunju li ġej jagħmel deċiżjoni importanti. Xandira diretta fuq l-istazzjonijiet One, fuq televiżjoni, fuq ir-radju, fuq il-medja soċjali, nagħtu xabċib għal dawk li tiseguna mid-dar hawnhekk miż-Żurrieq, tinda mimlija. Pjazza mimlija, support enormi, support interessanti ħafna. Kienet ġimgħa importanti ħafna. Kienet ġimgħa ta' kontenut fejn il-poplu Malti Wawċi qed ikollu ċans sabiex jifhem is-saħħa lil Maltin fejn irridu naslu. Kienet ġimgħa importanti wkoll għaliex din il-ġimgħa Partit Laburista nieda żewġ programmi elettorali kemm għall-Kunsilli Lokali kif ukoll għall-Parlament Ewropew sabiex dak li jkun iktar ikun jifhem fejn irridu naslu. Però ħadd gost ukoll li matul l-attivitajiet li kellna din il-ġimgħa kellna wkoll l-opportunità li nisimgħu ċittadini jitkellmu l-poplu jitkellem dwar dak kollu li għaddej minnu bħalissa fejn nixtiequ ntejbu, fejn nistgħu nkunu aħjar u allura nifhmu eżatt fejn irridu naslu. Però fuq kollox kull nhar ta' ħadd ikonna attività u llum bi pjaċir qed nilqgħu lill-Prim Ministru, is-Sinjura tiegħu hawnhekk fiż-Żurrieq. Jiena ħanistieden mill-ewwel il-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Nibda bi Claudette Abela Baldacchino, Daniel Attart, Clint Azzopardi Flores, Thomas Bajada, Jesmond Bonello, Steve Ellul, Jesmond Marshall, Maria Sara Fella Gafa, Alex Aġuz Saliba. Kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fuq il-lokalità ta' Żurrieq, Kalleja Eric Joe, Koleiro Jeremy, D'Amato Marisa, Farrugia Ignatius, Farrugia Kenneth, Gri Marita, Muska Daniel Michael u Vella Sean. Awguri, ħbib. U grazzi tal-li qed tiddedikaw il-ħin tagħkom lill-lokalità li tant tħobbu, Żurrieq, ġmiel ta' post. Ħanaqafaw għalissa u nibdew bl-attività tagħna billi nisimgħu l-ewwel diskors bi pjaċir nistieden il-Ministru jismu bħali Clint Camilleri. Inselmilkom, grazzi ta' din il-merħba, ek sabiħa li jintom iżriera kif ukoll intom mill-bqija tal-pajjiż li qegħdin tagħtu ġurnata wara l-oħra lil dan il-partit li tant inħobbu. Grazzi minn qalbna. Irrid nibda billi nawgura l-waħda minn fostna l-Segretarju Parlamentari Rebecca li għadu kif kella tarbija u nixtieq wassal l-awguri fisimkom ukoll ta' dan il-wild ġdid fil-familja tagħha. Ħbieb tiegħi, illum qegħdin hawn bħala familja waħda, moviment f'saħħtu li nibet lura fis-snin u li għadu jissaħħaħ u jiġġedded ma' kull ġurnata li tgħaddi. Moviment li biddel lil Malta, li saħħaħ lil Malta, li jagħmel lil dan il-pajjiż fuq qudiemnet tal-kontinent Ewropew, gżira f'nofs il-Mediterran li ma ddejqet qatt tagħmel l-għażliet għalija infusa. Għażliet li mbagħad sawru lil dan il-poplu. Għażliet li dejjem ġiebu fuq qudiemnet il-ġid
tal-Maltin u tal-Awċin li tant inħobbu. Partit fil-gvern li ħadem bla għeda ma kullanzi ġurnata li tgħaddi sabiex illum sodisfazzjon ngħidu li għandna waħda mill-aqwa ekonomiji fl-Ewropa. U dan stajna nagħmluh għaliex flimkien trasformajna lil dan in-nazzjon minn pajjiż tal-lab ta' ħaddieħor, minn pajjiż li kien joqgħod lura, minn pajjiż li jistenna l-manna mingħand il-barrani, minn pajjiż li jara l-passi ta' ħaddieħor biex forsi jimxi fuqhom, għal pajjiż li jfassal it-triq tiegħu stess u saħansitra jinfluwenza l-aġenda ta' ħaddieħor. Gvern li fl-ar żminijiet mondjali li f'pandemija li f'nofs żewġ gwerer madwarna u bir-reperkussjonijiet kollha assoċjati magħhom kien dejjem it-tarka tal-interess tal-Maltin u tal-Awċin. Għalhekk illum qegħdin hawnhekk nippreżentaw manifest elettorali ieħor ibbażat fuq il-prinċipju ta' Malta l-ewwel. Malta l-ewwel għaliex irridu li l-pajjiżna jibqa' jaċċella. Malta l-ewwel għaliex irridu li l-ħaddiema tagħna mhux biss isibu x-xogħol imma jaslu l-aqwa opportunitajiet tax-xogħol. Għaliex irridu li l-familji tagħna jibqgħu jissaħħu finanzjarjament, soċjalment u iva anke fil-kwalità tal-ħajja tagħhom. Pajjiż li mexa l-qoddim minn sitwazzjoni li writna fejn ġabu lill-familji tagħna imsalbin taħt il-piżijiet għal pajjiż trasformat fejn illum il-prijorjetà ma għadix il-ħobżna ta' kuljum iżda l-kwalità tal-ħajja aħjar għalina u għal uliedna. Dik hija it-tranzizzjoni li flimkien wettaqna f'dawn l-aħħar 10 snin. Tranzizzjoni minn pajjiż mifni mill-qatt għal pajjiż bl-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Tranzizzjoni minn pajjiż fejn niesu kienu rridu jemigraw għal ħajja aħjar għal pajjiż li jattira leħ permezz tal-bidla l-mutur ekonomiku nies tal-aqwa kwalità sabiex propju wkoll jikkontribwixxu hawnhekk fostna. Tranzizzjoni minn pajjiż arkubteħ għal pajjiż fit-tmexxija wkoll tal-fora Ewropea u fl-aħħar mill-aħħar tranzizzjoni fejn illum il-ħin tal-mistrieħ u l-kwalità tal-ħajja tal-għajxin jisbqu l-inkwiet tax-xogħol, il-kontijiet tat-taxxi li ħaddieħor kien jabbel iż-żejr f'budget wara l-ieħor. U qoddim dan il-ġejt, qoddim dan il-progress kollu li mhux aħna biss qegħdin ngħiduh iżda anke sa din il-ġimgħa stess aġenziji Ewropej bassru bitkabbir ekonomiku li ħasser ikun proprju fuq il-quċċata nett tal-Ewropa. Nerġgħu nsibu il-ħsara tas-soltu. Insibu lil dawk li ma jaħmlux mill-ġejt li l-poplu tagħna qiegħed jiggwadanja. Insibu lil dawk li akkosta kollox iridu jaraw il-bastiment merraq anke jekk huma stess fuq dan l-istess bastiment. Insibu lil dawk li jridu jistaġnaw xogħol il-gvern. Dawk li jridu jikkatenaw ukoll lil ħaddiema taċ-ċivil. Dawk li jridu jaqsu lil poplu bl-istess riċetta li propju temawna minna qabel l-2013. U rridu naraw ukoll lil dawn l-istess nies li jridu jieħdu t-tmexxija ta' dan il-pajjiż mingħajr ma jieħdu l-gvern, mingħajr ma jakkwistaw vot il-poplu. U dawn l-attakki koordinati minn din
ix-xirka konservattiva li għandha l-ero antiki għandha biss għan wieħed l-aċċa l-poter, il-ħakma fuq iż-żejr, id-dritt divin li jaħsbu li huma għandhom attakki ikkoordinati minn dawn l-elitisti, minn dawn tal-establishment li minn wara l-kwinti jiġdu l-ispak tal-Partit Nazzjonalista, jiġdu l-ispak tad-diversi satelliti li hemm jorbitaw mal-istess Partit Nazzjonalista li ma tkunx taf u mhix il-plejer jew ir-referee jew it-tnejn f'salt sabiex minn għalihom ser jifilġu jew ikkissru lil dan il-moviment. U qoddim dan kollu, qoddim din il-ħsara, qoddim dan l-manuvrar ngħidilkom inżommu l-kolb. Ejdu li intom fejn qatt dan il-partit sab it-tapit mifrux qoddiemu. Fejn qatt dan il-partit ma sabx il-forzi konservattivi kollha kontrih. Ejdu li intom jekk hux kull meta l-Partit Nazzjonalista sab daru mal-ħajt ma jinfex f'attakki u jissieħab ma' dawn l-elitisti sabiex jipprova ikisser il-dal-gvern. Dan huwa mument ieħor tal-prova, mument li rridu nażlu u jintażlu il-irġiel mill-itfal. Wasal iż-żmien tat-tieni u tat-tiela ġenerazzjoni tal-ulied u l-ulied tal-ulied tal-interdetjati sabiex nuru min huma s-soldati tal-azzar. Irridu nagħmlu dak li missirijiet nagħmluna illum aktar minn qatt qabel. Irridu wieġbu lil dawn il-forzi b'saħħa tremenda, determinazzjoni li ma bħala u bl-arma l-aktar li jitwerru minna il-vot tagħkom. Bibtej, dan huwa gvern li jħobb lil kulħadd. Gvern li fil-verità ma jafx x'inhi mibeda. Gvern membri fiħdanu li jirrappreżentaw lilna wkoll li bdew mix-xejn, li bdew minn fostkom, li bdew minn ġewwa l-Pjatestana, li bdew minn ġewwa ż-żoni rurali tagħna, minn ġewwa l-portijiet ta' pajjiżna u li ħadmu qatih sabiex il-ħaddiema, sabiex il-familji tagħna ikollhom il-mobilità soċjali, l-opportunità li kulħadd jista' jirnexxi int min int, missierek u min u ġej mill-liema rokna ta' dan il-pajjiż inti ġej huwa rilevanti. It-torrijiet tal-Lavorju għalejna ma jeżistux u mhux ta' bxejn li l-establishment li dejjem opera minn fuq dawn it-torrijiet ma jista' jaċċetta qatt li kien dan il-gvern li ħadd dawn is-swar sabiex propju ikun hemm gvern viċin in-nies. Għax dan huwa gvern tan-nies, gvern li jagħmlu l-poplu u gvern tal-poplu. U irrid infakkarkom biex ħadd inkluż jien, ħadd ma jieħu xejn for granted. Infakkarkom ftit żgħira bil-bidliet li propju kien dan il-gvern li wettaq. Fejn ħadd ieħor olla l-kontijiet ta' dawl u l-ilma bil-qalb, aħna nissussidjaw l-enerġija għall-familji u għan-negozji tagħna minn qalbna. Fejn ħadd ieħor li għal xi raġuni jew oħra iż-żwieġ tiegħu ma rnexxiex għalhom m'hemmx tagħmel. Aħna tajna lil dawn in-nies it-tieni ċans. Fejn ħadd ieħor min ma setax ikollu it-tfal. L-unika soluzzjoni li kienu tagħhom għalulhom
itolbu biex forsi isir xi miraklu. Aħna m'għadnilhomx jitolbu biss, iżda leġislajna l-possibilità tal-IVF sabiex it-talb nagħtuh l-opportunità li jasal aktar anke permezz tat-teknoloġija fejn ħadd ieħor lil persuni ta' orjentazzjoni sesswali differenti qalilhom m'hemmx tagħmel is-sopportu. Żomm kollox misturġa fik, aħna lil ħuotna tajnijhom drittijiet indaqs daqs kull ċittadin ieħor. U fejn ħadd ieħor friża l-pensjonijiet għal 20 sena sħaħ għammel ma' dawk li jagħmluna dak li aħna llum aħna sena wara l-oħra nibqgħu nżidu il-pensjonijiet għal missirijietna, għal dawk li rabbewna u għal dawk li tawna l-futur. Il-għaliex dan il-partit dejjem kien il-forza tal-bidla, minn dejjem kien il-partit li ma ddejjaqx jieħu id-deċiżjonijiet, minn dejjem kien partit riformist, partit li kull meta ikun fil-gvern jagħmel il-qalbit soċjali li jkunu ilhom jistennew in-nies. Però ħbieb tiegħi hawnhekk ukoll fostna qed nara diversi uċuħ mill-fratellanza tagħna tal-kaċċaturu tan-nassaba. Lura fil-passat kemm weduna anke bil-miktub wedi li mhux biss sfumaw fix-xejn, iżda saħansitra tradewna u għamlu kollox bil-maqlub. Mbagħad daqs li kieku ma kienx biżżejjed biex nixtħu ftit oħra melħ fuq il-ferita. Lil dal-gvern qalulu ma tistax tiftaħ l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija li l-insib alla safar tal-għana insewħ, għalunna m'hemmx tagħmlu baxxu raskom għal dak li jgħidu minn Brussell. Għax dawn hekk huma malmin, baxxu rashom għal barrani. Dan il-gvern minn dejjem kien ċar favur dan is-settur. Gvern li wieħed li ser ikun favur it-tradizzjonijiet tagħna, favur il-kaċċa u l-insejb u favur id-delizzja ġewwa pajjiżna. Sentejn u nofs ilu wednikom li l-istaġun fir-rebbija anke għall-kaċċa għall-gamiema ser niftħuh. U hekk għamilna. Wednikom li ser insibu s-soluzzjonijiet għall-insib. Hekk għamilna. U fejn ħadd ieħor b'mod sfaċċat jagħmel il-ħsara itellana l-qorti kemm ġewwa Malta kif ukoll ġewwa Brussell u l-Lussemburgu aħna tallajna l-aqwa difiża possibbli sabiex dawn id-delizzji, dawn it-tradizzjonijiet, dak kollu li huwa l-qalbna jibqa' jiġi protett. Mirakli ma nagħmlux, però fejn kien hemm bżonn nitkellmu tkellemna. Fejn kien hemm bżonn ninnegozjaw, innegozjajna. Fejn kien hemm bżonn li ngħidu li aħna ma naqblux konna ta' rieda soda u għamilna dan. Hekk għamilna u bis-saħħa tagħkom, bil-fiduċja tagħkom, bil-vot tagħkom, hekk ser nibqgħu nagħmlu. Ħbieb tiegħi, bħala membru u attivist ta' dan il-moviment, ta' dan il-partit, minn hawn ser nkun qed nagħmel talba. Nitlobkom sabiex f'dawn it-tliet ġimgħat li baqa' tkomplu tingħaqdu magħna. Tingħaqdu magħna f'din il-mixja għas-sewwa, f'din il-mixja li qegħdin nimxu flimkien sabiex nikkonvinċu aktar nies, inkomplu nisemgħu il-weġġat tal-poplu u nkomplu nirriformaw u iva anke insibu s-soluzzjonijiet. Nitlobkom ukoll kif
issa kważi wasalna f'nofs din il-leġislatura, f'nofs dan il-mandat elettorali sabiex iġġeddulna il-fiduċja tagħkom u aktar minn hekk sabiex tkunu intom ukoll minn ta' qudiemnet fil-ħidma tant importanti sabiex inkomplu nirriformaw dan il-pajjiż tant tal-qalbna. U għalhekk bib tiegħi Maltin u Għawċin fit-8 ta' Ġunju 2024 għandna tragward importanti qudiemna. Fit-8 ta' Ġunju li ġej irridu nibagħtu messaġġ jekk id-dritt, jekk il-vot tal-poplu irid jibqa' jitqies bħala il-bażi tad-demokrazija tagħna. Fit-8 ta' Ġunju li ġej qed inkunu wkoll nirrispondu lil dawk li jridu jxekklu u li jagħmlu l-ħsara lil dal-pajjiż. Fit-8 ta' Ġunju li ġej ser inkunu qegħdin nirrispondu ix-xewqa lil dawk anzi li x-xewqa tagħhom hija li jixtħu lil dak u l-ieħor il-ħabs biex jissodisfaw il-mibeda l-odju u l-ħdura tagħhom lejn kull minnu ta' twemmin laburista. Ħalluhomx! Wasal iż-żmien li l-kol kemm aħna preżenti dawk kollha li qegħdin isegwuna issa nuru wkoll dak li aħna mal-min minant missirijietna. Nuru li l-min irid ikisser lil Malta li ser isib lilna fuq qudiemnet, li ser isib lilkom soldati tal-azzar li qatt ma ddejjaqtu mill-ebda sfida, li qatt ma ddejjaqtu minn dawk li rridu jiddistabilizzaw lil dan il-gvern u li qatt ma ddejjaqtu mill-ebda gwerra għaddej sa jawmejx. Fit-8 ta' Ġunju irridu naqtaw il-ktajjen, irridu nagħtu s-saħħa lilkom, is-saħħa lilkom Maltin u Għawċin, is-saħħa lill-familji tagħna, is-saħħa lil dawk kollha ta' rieda tajba sabiex pajjiżna jibqa' miexi il quddiem. U għalhekk bib tiegħi f'dawn l-elezzjonijiet irridu nagħtu vot b'saħħtu lil ħaddiema tagħna, vot b'saħħtu lill-familji tagħna, vot b'saħħtu lill-anzjani tagħna, vot ta' fiduċja f'dan il-gvern u aktar minn hekk vot ta' fiduċja fil-Prim Ministru Robert Abela. Nirringrazzjakom. Sinjuri, grazzi minn qalbna lill-Ministru Clint Camilleri, Fiż-Żurrieq Masreli, Poplu Malti Għawċi nilqgħu sabiex jgħaddilna il-messaġġ illum il-ħadd filgħodu il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Robert Abela. Grazzi Żurrieq ta' dil-merħba mill-aktar sabiħa, grazzi minn qalbi. Għaddiet ġimgħa oħra minn din il-mixja il qegħdin nimxu flimkien, ġimgħa illi fija rġajt iltqajt ma' ħafna u ħafna nies li jħobbu lill-Għawdex u lil Malta. Għalhekk illi issa tinħares il-qudiem ukoll għal ġimgħa oħra ta' kampanja elettorali. Min issa tistgħu timmarkawha din għalina se tkun ġimgħa oħra fejn flimkien se naħdmu bħala tim Malta Magħquda. Dak huwa twemmin tagħna, dak huwa l-messaġġ tagħna. Se nkomplu nitkellmu dwar dak li rridu nagħmlu għalikom. Ġimgħa oħra fejn nitkellmu dwar il-ħafna u ħafna u ħafna sabiħ illi għandu pajjiżna. Se nkomplu nġibu r-riżultati
u fejn se nkomplu noffru is-soluzzjonijiet għall-isfidi. Biex nagħmlu dan se nibqgħu infittxu illi naħdmu flimkien. Kull sfida illi kellna elibnija għax ħdimna flimkien. Malta pajjiż żgħir vera, imma pajjiż ta' suċċess kbir, bis-saħħa tagħkom, bis-saħħa tal-għaqda, bis-saħħa tal-għażliet tagħkom, għax iva intom dejjem għażiltu li tiddeċiedu fuq l-aktar temi bżonjużi u ta' importanza. Intom l-awturi tas-suċċess ta' pajjiżna. Kull miżura li għamilna wettaqnija bis-saħħa tagħkom li għandna pensjonijiet li dejjem jolew, bis-saħħa tagħkom li għandna stipendji jola, bis-saħħa tagħkom li għandna prezzijiet tad-dawl, tal-ilma u tal-fuel żorħos, u bis-saħħa tagħkom ukoll li ġibna stabbiltà fuq 450 prodott essenzjali tal-ikel. U għalhekk ħabba dar-raġunijiet kollha li nitkellmu dwar is-saħħa lil Maltin u lil Lawċin. Għaliex id-deċiżjonijiet għal dawn il-miżuri u ħafna aktar ħadtuhom intom bil-vot tagħkom. Dil-ġimgħa reġgħet hekk kienet ġimgħa importanti ta' ħidma ferm. Erġajna milna differenza kbira fil-ħajja tan-nies u differenza fil-ħajja ta' dak in-nies li kienu jeħtieġu għal aktar. Erġajnu rejna għaliex aħna dħalna fil-politika. Ħabbarna sħubija ma' klinika privata biex aktar ġenituri prospettivi ikunu jistgħu jinqdew malajr bis-servizz tal-IVF. Iffirmajna wkoll ftehim kollettiv għal 7,000 persuna, 7,000 ħaddiem f'livelli tekniċi fis-settur pubbliku. Daw kellhom kundizzjonijiet tax-xogħol li kienet ilha ma ssir reviżjoni dwarhom mis-snin 90. U dan ma kienx l-uniku ftehim kollettiv illi ħdimna fuq f'dawn l-aħħar snin. U rejna wkoll x'viżjoni għandna fil-qasam tas-saħħa mentali, kif ukoll il-pjan tagħna tas-saħħa l-isptar ta' Għawdex. U mbagħad inkun qed nonqos jekk ma nsemmix żjara mill-aktar sabiħa li kelli ftit bot minn hawnhekk ġewwa l-esti, fejn stajt nara teknoloġija ġdida, proġetti ġodda hemmhekk, investimenti ġodda. Pajjiżna qiegħed fuq quddiem nett fis-settur tal-innovazzjoni, fuq quddiem nett. Però ara kemm rajna hemmhekk robotika u tuħu pjaċir tara, ara kemm rajna teknoloġija u tuħu gost tara, però l-ikbar sodisfazzjon li ħadd waqt din iż-żjara kien illi waqt li tindur ma' dil-fabbrika massiva li hija mutur ekonomiku tagħna, iltqajt u tkellimt mas-securities tal-kuntrattur, jiġifieri dawk is-securities li mhumiex impjegati direttament mal-fabbrika. Nisa u irġiel iwaqfuni wieħed, waħda u jgħiduli x'differenza kbira se tagħmel ħajjithom il-liġi li se ndaħlu dwar l-equal pay for equal work għas-settur tal-privat. Dawk huma r-riformi li jtuni l-enerġija biex nibqa' naħdem bis-saħħa ta' kuljum. Għaliex aħna il-partit tal-ħaddiema u l-gvern tan-nies, il-karba tan-nies aħna qatt ma ninjorawha. Realtajiet jinbidlu mela le, iċ-ċirkostanzi wkoll, u aħna rridu nkunu dejjem hemm biex nisimgħu u naddattaw. Però mingħajr ma nkunu qatt populisti, mingħajr ma niddejqu nitkellmu mal-poplu b'mod sinċier. U l-istess ngħidu dan meta nitħattu dwar l-ambjent. Issa s-settur ambjentali huwa wieħed illi naturalment iġib miegħu ħafna emozzjoni. U se nsemmi 3 punti hawnhekk. L-ewwel, l-artijiet kollha li Gvern Nazzjonalista minn ODZ kien daħħalhom
fi skema tal-iżvilupp fl-2006. Issa naf li qed niġi qudiemkom hawn qed naqbad tema illi mhija faċli xejn, tema li tiddeċiedi fejn tiddeċiedi sa taqlaħħa minn x'imkien u minn ieħor u tifhem għaliex. Però hija tema illi kull meta tħaddi dwarha kont dejjem ċar magħkom, dejjem tkellimt dwar kif il-gvern ma jistax ikun galantom bl-art tan-nies u tal-familji. Qatt medna jew wedna illi se nreġgħu lura dak il-pjan tal-2016 nifhem illi dak ta' drittijiet lil ħafna nies, lil ħafna familji u li minnhom ibbenefikaw. Però da ma jfissirx laqqas illi m'hemmx nistgħu nagħmlu. U għaw il-kelma tiegħi hija ċara. Fejn hemm mart illi mhix mimsusa. Fejn diklart hija proprjetà tal-gvern, allura diklart mhux se tmur għall-ispekulazzjoni. U jekk tintuża biss fejn huwa meħtieġ għal ġid tal-komunitajiet. It-tieni punt. Fl-aħħar snin f'dat żoni għalaqna impjanti illi kienu qed iħallu effett negattiv ħafna fuq in-nistaw. Illum nemmen u qegħdin irridu inwasslu għal bidliet illi jollu il-fuq l-istandards fl-ambjent. U hekk se nagħmlu u hekk se nibqgħu nagħmlu. Nidejna konsultazzjoni pubblika f'dal aħħar xhur biex inżidu standards f'ċerta industriji, jiġifieri anzi biex indaħħlu standards f'industriji fejn qabel ma kinux jeżistu dal-standards. Biex f'industriji illi operaw għal diversi snin bla ma kien hemm il-ħtieġa ta' permess ambjentali bħall-impjanti tal-asfalt u t-tarmak fost oħrajn indaħħlu dan l-obbligu għall-ewwel darba. Ma nistgħux naċċettaw aħna illi din l-industrija tat-tarmak u tal-asfalt tersa aktar lejn ir-residenti minn fejn tinsab illum. Anzi, llum niġi qudiemkom u nista' nħabbar b'mod ċar illi l-impjant tat-tarmak u tal-asfalt ġdid li kien se jsir fl-imqabba mhuwiex se jsir, mhux se jsir. Ħdimna qatih biex wasalna il-Ministru Silvio Xkembri l-Indis Malta biex tinstab soluzzjoni u ma tkunx meħtieġa ir-relokazzjoni ta' dak l-impjant. U wasalna biex l-impjant tat-tarma ġdid bib ma' residenti fl-imqabba le ma jsirx. Għax aħna lilkom ir-residenti nistmawkom u nisimgħukom. It-tielet punt. Irridu nżidu l-proġetti ambjentali u f'dak distrett ċertament illi mhux eċċezzjoni. Lista sħiħ għandna permezz ta' Project Green. Fosthom hawnhekk fi Pjazza Karmelitani fejn f'żona li tinsab fiż-żona tal-iżvilupp, fl-iskema tal-iżvilupp, minflok aħna se nagħmlu spazju miftuħ. Jiġifieri art li se tinbena xhieda fl-iskema aħna rridu u se nħalluha miftuħa. Sewwet mbagħad proġetti oħra fl-irħula tal-madwar insemmi l-imqabba, insemmi l-qrendi, insemmi wkoll Birzebbuġa biex inkun semmejt uħud. U allura il-mistoqsija illi nemmen illi tridu tistaqsu hawn iż-żurrieq, il-mistoqsija li tridu tistaqsu hawnhekk fil-5 distrett dawn iż-żoni m'intom l-akbar importanza il-Gvern Laburista jew l-establishment. Però nsaqsi wkoll wasalna ngħid illi lesti illi nagħmlu aktar iva qegħdin hawn biex nagħmlu aktar u tafu li nistgħu nagħmlu aktar imma biex nagħmlu aktar irridu dejjem inkunu flimkien u naħdmu flimkien. U nnotaw id-differenza. Nnotaw id-differenza. Ili kwarta nitkellem magħkom u ħlief fuq ħidma li wettaqna, fuq il-ħidma li qed iwettqu u fuq il-ħidma kbira li fadlilna nwettqu flimkien
għadni ma tkellimx. Dil-ġimgħa kif semma Clint qabel nedejna il-manifest elettorali għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tkellimna fuq 10 prinċipji. Malta l-ewwel, Malta leħen ta' paċi, Malta kompetittiva, it-tibdil fil-klima, l-immigrazzjoni, il-konnettività, Għawdex, fondi Ewropej, l-agrikoltura s-sajd u l-futur tal-Unjoni Ewropea. 10 prinċipji. Aħna għatanna ir-rieda u s-saħħa u l-enerġija illi wettqu l-ġid tal-pajjiżna. Però mbagħad indur fuqkom kollha. Ara smajtux proposta waħda mingħand Bernard Grech u Metsola. M'għandhomx pjan la għalik, la għall-pajjiżna u wis inqas għall-ħidma fl-Ewropa. Anzi, pjan wieħed għandhom li jifirdu lill-pajjiżna, li jifirdu l-familji tagħna, imorru l-Ewropa biex ikissru lill-pajjiżna u tarom manifest m'għandhomx, però pjan għandhom, pjan kattiv biex ikissru l-ġid illi qegħdin noħolqu flimkien min kollox se jagħmel fil-ġimgħat li ġejjin biex jarana mifrudin, ixewwex, jipprovoka, jinstiga, iddaħħal il-qtieħ il-qalb. Rajtu x'għamlu dil-ġimgħa, rajtu. Fil-waqt li aħna tinniedu il-manifest għall-futur ta' dal-pajjiż u mal-protesta għamlu tnejn. Ħadu mbagħad għax imbagħad nitaġġeb jiena ħadu għalihom mbagħad għax kxifnihom bħala l-establishment. Imma huma mbagħad attakkaw l-Avukat Ġenerali, attakkaw il-Kummissarju tal-Pulizija, attakkaw il dak il-maġistrati kollha li ma ddeċidewx kif riedu huma, imma mbagħad imħabba s-saltna ta' dritt jgħidulna illi huma jistgħu. Jew aktar ħabba dritt tas-saltna illi jippretendu u jemnu illi għandhom. X'għamlu aktar għax waqfu hemm? X'għamlu aktar? Kitbu ittra il-Bank Ċentrali Ewropew marru barra minn xtutna reġgħu u ppruvaw jagħmlu il-ħsara lil pajjiżna. Xi ħdura jrid ikollok biex inti tmur għand il-Bank Ċentrali Ewropew u tikteb kontra wieħed minn ħutna l-Maltin biex minn għalik iżżebilħu u żżeblaħ lil pajjiżek. Imma isimgħu nisew mhux qed jirnexxielhom u mhux se jirnexxielhom. Mhux se jirnexxielhom. Dil-ġimgħa stess ħanaqsam magħkom issa dak li ma jridukomx tisimgħu. Id-tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea x'qaltilna? Malta tops the ranking, l-aqwa tkabbir ekonomiku u l-inqas rata ta' qatt. Hekk qalulna l-esperti u l-ekonomisti Ewropej. U mela l-grey listing li Bernard Grech jerġa' jixtieq qiegħed illi jiġi fuq pajjiżna jistgħu jibqgħu jinsinwaw mhux se jirnexxielhom idajfu l-ekonomija tagħna. L-ekonomija tagħna dik il-magna tal-ġid li grazzi għaliha il-pensjonijiet olew u jibqgħu jolew li grazzi għaliha ollejna l-paga minima u children's allowance. Ekonomija li grazzi għaliha daħħalna tant benefiċċji ġodda. L-ikbar għajnuna kontra l-għoli tal-ħajja u l-għotja tal-allowance lill-ġenituri ta' dak it-tfal li wliedhom ikomplu jistudjaw. U huwa għalhekk li dejjem jattakkaw l-ekonomija tagħna.
Imma jien qatt mu se nħallihom jirnexxu. Kunu miegħi f'din il-ġlieda kontra l-politika kattiva. Kunu miegħi kontra min irid jagħmel gwerra qaddisa kontrikom. U dak li tridu intom, dak li temnu fih intom, tridu tivvotaw għalih fit-8 ta' Ġunju. Jekk temnu f'Malta maquda u mhux mifruda, jekk temnu f'ġustizzja, imma f'ġustizzja vera, jekk temnu li ksibna ħafna drittijiet, imma fadal iktar diskussjoni dwar aktar drittijiet. U jekk temnu f'Malta li tibqa' taħdem għal paċi u mhux li tibqa' tgħin fil-provvista tal-gwerer, jekk temnu fil-proposti u mhux fil-protesti mela 8 ta' Ġunju, hija l-aqwa okkażjoni l għandkom biex tibatu messaġġ ċar. Iva, niltaqgħu kull jum fl-attivitajiet tal-Partit Laburista qabel dakinhar, induru raħal, però kollox ħbib tiegħi f'kalma assoluta. Kollox b'mod pożittiv. Ara ma nfittxux xi ħadd ara ma jfittix il-konfront għaliex aħna differenti minnhom inħobbu lil pajjiżna. Però staqsejtuni u staqsewni diversi minnkom għaluli imma se nerġgħu niltaqgħu bil-kbir bħal fl-ewwel ta' Ġunju. Iva, ftaħna l-kampanja bil-kbir u se nagħlquha bil-kbir. Imma sa dakinhar niltaqgħu u nikkonvinċu kuljum. Nitkellmu ma' kemm nistgħu nies biex imbagħad fit-8 ta' Ġunju nivvotaw kollha kemm aħna, kull wieħed minna jgħod. Kull wieħed u waħda minnkom dan mhuwiex iżmien li nistrieħu, anzi huwa żmien li nirrankaw aktar. Għaddejna minn tant sfidi, għas pandemija ma kisritna. Ma nistgħux għalhekk nieqfu issa. Iva, sentejn ilu sliftuni fiduċja bis-saħħa tagħkom. Issa llum għandi bżonnkom erġajt warajja. Ejnuni biex inġibu magħna lil dawk kollha li jemmu f'Malta flimkien. Anzi, ejnuni nġib magħna wkoll lil dawk li sissa qatt ma vvutaw il-Partit Laburista. Ejjew flimkien nikkonvinċu aktar ħalli fit-8 ta' Ġunju nagħtu s-saħħa liż-Żurrejn, is-saħħa lill-Lawċin u s-saħħa lill-Maltin. Grazzi. Grazzi lill Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela, flimkien ma' sinjera tiegħu Dr. Lidia Abela. Żurrieq, poplu Malti Wawċi, merħba l-ikbar attività li kellna sissa inħarsu l-qudiem u nistiednu lil Maltin u Lawċin sabiex il-ħadd li ġej ikonna ikbar minn hekk ġoħal qormi. Grazzi u l-ġurnata u l-ħadd it-tajjeb lil kulħadd fisem il-Partit Laburista. Is-saħħa lil Maltin, is-saħħa lilkom li tisseguna. Ġurnata tajba.